L-Ombudsman l-imħallef emeritu Joseph Zamit McKeon stqar li fil-maġġoranza tal-każi li jinvestiga meta jirrakkomanda rimedju dan jingħata mill-amministrazzjoni pubblika. Qal li jekk ir-rimedju li jirrakkomanda jibqa' ma jingħatax, jibgħat jinforma lill-Parlament iżda s-sitwazzjoni qed tieqaf hemm. U f'dan l-isfond li qed jipproponi t-twaqqif ta' kumitat dwar l-amministrazzjoni pubblika kif qal jeżisti f'pajjiżi oħra. Kumitat magħżul tal-Kamra, kompost bl-istess mod kif inhu fil-preżent. U din id-darba jiddibatti ir-rapporti li ma jkunux ġew implementati. U mhux biss jikkummenta u mbagħad min irid jisma' u min ma jridx ma jismax, imma jagħti direzzjonijiet ukoll, jgħid isma' aħna fil-fehma tagħna bħala kumitat jidhrilna li din ir-rakkomandazzjoni tagħmel sens. L-Ombudsman għas-sena d-dieħla jenfasizza wkoll fuq il-bżonn li l-Uffiċċju tal-Ombudsman ikun stabbilit bħala l-Istituzzjoni Nazzjonali tad-Drittijiet tal-Bniedem ta' Malta. Wasal iż-żmien li ma nkunux wieħed mill-4 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li għad m'għandniex din l-istituzzjoni, jew wieħed mill-10 pajjiżi tal-Kunsill tal-Ewropa li għad m'għandniex din l-istituzzjoni. Jiena l-biċċa tiegħi qiegħed nagħmilha. Dr. Zamit McKeon qal li sal-aħħar tas-sena se jagħmel proposta ċara kif il-liġi tista' tinbidel biex dan il-pass ikun possibbli jsir. L-Ombudsman jissuġġerixxi wkoll li jidħol f'kemm jista' jkun liġijiet lokali id-dritt għal amministrazzjoni tajba. L-investigazzjonijiet ta' dan l-uffiċċju jinvolvu ta' spiss trattament mhux ugwali u każi ta' diskriminazzjoni mill-amministrazzjoni pubblika. L-Ombudsman għaraf li fis-sistema ġuridika Maltija iddaħħal id-dritt li diskriminazzjoni iksur ta' drittijiet fundamentali. Però għadna ma minneħx kollu dritt għaliex jekk xi ħadd ikun naqas irid imur bil-fors Strasberg fuqha il-qorti ta' drittijiet tal-bniedem. Aħna qegħdin ngħidu tieħ id-dritt jiġi hawn l-ewwel qabel ma jmur Strasberg. L-Ombudsman qiegħed ikompli jressaq il quddiem l-idea li għandha tiġi sospiża il-preskrizzjoni f'każi ta' individwi li jkunu resqu l-menti mal-uffiċċju tiegħu. Dan ifisser li sakemm il-każ jiġi investigat jieqaf jgħott il-limitu ta' żmien li fih tista' ssir azzjoni legali.